Stariċ li sar mill-Fakultà Tisjiet tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta juri kif aktar minn nofs il-Maltin qed jgħixu fis-solitudni jew aħjar iħossuhom weħedhom. Fil-fatt, 54.6% ta' dawk li wieġbu għal dan l-istħarriġ qalu li jħossuhom weħedhom, żieda ta' 11% meta mqabbel ma' 3 snin ilu. L-ewwel stħarriġ ta' dan it-tip kien sar fl-2019 fejn sab li 43.6% kienu jħossuhom weħedhom. Minn dak iż-żmien l-hawn pajjiżna bħal kumplament tad-dinja għadda minn ħafna fejn fost l-oħrajn esperjenzajna l-Covid u dan ħalla l-effett tiegħu. Mhux hekk biss iżda anke t-teknoloġija qed tħasseb sew lill-esperti jekk kif din ħolqot sens ta' iżolament mill-ħajja ta' kuljum. L-istħarriġ wera kif dawk l-iktar li għandhom sens ta' solitudni huma adolescenti u żgħażagħ ta' bejn il-11 u 19 sena, kif ukoll dawk li għandhom il fuq minn 55 sena. Fejn jitlu l-anzjani u qed jistenna li minħabba ċirkostanzi fil-ħajja persuna tħoss xi ftit jew wisq is-solitudni, speċjalment jekk tgħaddi minn esperjenza ta' mewt fil-familja. Iżda aktar inkwetanti minn hekk huwa meta wieħed jara l-ammont sostanzjali ta' tfal u żgħażagħ li qed iħossu li jinsabu weħedhom. Li wieħed iħossu waħdu mhux neċessarjament ifisser li wieħed ma jkunx imdawwar minn nies. Iżda iktar minn hekk tfisser li wieħed iħoss li m'għandu lil ħadd min verament jitkellem u jiftaħ qalbu. L-istħarriġ li sar jinsab ippubblikat f'dokumentarju Il-ġerħa tas-solitudni fejn hemm ukoll esperjenzi ta' persuni f'pajjiżna li għaddew mis-solitudni, kif ukoll il-fehma tal-esperti. Ir-raġunijiet li jwasslu għas-solitudni jistgħu jvarjaw. Il-professjonisti jappellaw sabiex meta wieħed iħossu li qed jgħix ħajja fis-solitudni minnu fih ikellem lil tabib tal-familja, psikoterapista jew persuna ta' fiduċja sabiex issib l-għajnuna meħtieġa.